Mill-bidu ta' dan ix-xahar għadu 153 persuna fil-Lukanda Corinthia Marina Hotel fuq il-bajja ta' San Ġorġ f'San Ġiljan, il-lukanda tal-kwarantina. Din il-lukanda li fija joqogħdu partikolarment turisti li jaslu f'pajjiżna mingħajr test negattiv għal COVID-19 jew inkella jirriżultaw fil-pożittiv għall-virus. Id-Direttur għas-Saħħa Ambjentali Clive Tonna spjegalna x'inhu l-proċess meta persuna jasal f'pajjiżna mingħajr dak mitlub. Dik il-persuna tiġi flagjata wara li jiġu hemm l-uffiċjali qed jiċċekkjaw id-dokumenti, jittieħed il-test ġo l-ajruport jew inkella s-seaport, dak it-test jintbagħat il-mater day filwaqt li l-persuna tiġi mibgħuta fil-Quarantine Hotel għal dawk it-turisti li ovvjament ma jkollhomx residenza u Malta. Ir-residenti ta' din il-lukanda huma obbligati li jħallsu 100 euro għal kull lejl li jqattaw f'din il-lukanda tul il-perjodu ta' kwarantina, kif ukoll 120 euro oħra sabiex isirilhom dan it-test obbligatorju għal COVID-19. Stqar li meta tikkunsidra l-ammont ta' nies li jaslu kuljum fl-ajruport ta' Malta, in-numru ta' nies li jinsabu fi kwarantina f'din il-lukanda huwa numru żgħir. Sissa l-persentaġġi jekk tara 153 persuna u mażar ħdej dawk l-ammonti ta' nies li qed jiġu, dan grazzi wkoll anke l-airlines li llum m'għadux jabbu il-persuni, il-passiġġieri jiġifieri mingħajr ma jkollhom daw it-testijiet jew ir-requirements li għandna aħna, jiġifieri s-sistema tikkonsidra bell-ewwel ta' Ġunju u llum hemm qabża jiġifieri f'dawn l-ammonti ta' nies li qed jaslu hawn Malta. Tonna spjega kif qed tiġi salvagwardjata s-saħħa tal-ħaddiema tal-lukanda. Biex wieħed jissalvagwardja kemm in-nies oħrajn li hemm fil-lukanda, fis-sens li hemm fil-lukanda. L-istaff pereżempju, infatti daw anke l-istaff ma jidħolx ma' ġenbhom, imma jistenna jgħaddilhom l-affarijiet u mbagħad huma jieħduhom jiġifieri b'tali mod li m'hemmx għalfejn l-istaff jiġi f'kuntatt magħhom.